L-opportunità illi minn Partit Nazzjonalista li n-nies qed jgħidu ħajmut hija propja agonija, irridu nġibuh Partit Nazzjonalista minn ġdid, żagħżugħ, ħaj, entużjast, mimli bil-passjoni ta' tibdil mhux biss interni, ma ta' tibdil li jispira li kapaċi nbidlu lill-oħrajn. Inbidlu lil pajjiżna. Il-partit mhux jien, mhux ta' madwari, il-partit mhux aħna, il-partit intom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delia, kien mistieden fil-programma Mako u waqt li kien intervistat minn Roberta Bonello, Adrian Delia tkellem dwar diversi temi fosthom il-futuri tal-partit, il-ħidma tal-oppożizzjoni fil-Parlament u l-votazzjoni tas-Sibt li ġej li tagħha sar l-early voting. You can be the change. Kull persuna jrid jipparteċipa u bin-naqra ftit jew ħafna tiegħu biex ikun il-bidla. Din hija opportunità unika illi kull min verament iħobb il-Partit Nazzjonalista. M'hemmx għalfejn jkun membru, kunsillier, tesserat, kull min iħobb il-Partit Nazzjonalista jew lill-pajjiż li jiġi għand il-Partit Nazzjonalista. Jisma' fejn isib struttura fejn ikun parti mill-bidla. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien mistoqsi dwar 140 sena tal-partit u triq il-qoddim tiegħu. Wara 140 sena, il-Partit Nazzjonalista huwa Partit Nazzjonalista xieħ jew Partit Nazzjonalista li ħajtwelet mill-ġdid. U saħaq li l-ħidma tal-partit tibqa' għaddejja b'mod normali u qal li din votazzjoni hija opportunità biex jiġu aktar nies fid-dar ċentrali. Adrian Delia qal li mhux qiegħed f'pożizzjoni li jiddefendi lilu nnifsu iżda li jiddefendi lill-partit. Għandi entużjażmu iktar minn qatt qabel, jiena jiġu nies jgħidu li ma qtajtx qalbek u kif ma tlaqx. Għax ma tistax għax jekk taf, jekk tħoss illi għadek qed tirrispekja dak li jridu n-nies, għadek qed temmen li n-nies għandhom il-fiduċja biex jgħidulek ibqa' dej, ibqa' għadem, ibqa' biddel, naħseb inkun qed nonqos jekk nara l-intoppi u nitlaq nara l-awċ u nibża nara d-diffikultajiet u naqta' qalbi. Jien bil-maqlub kull diffikultà nipprova ndawwara f'opportunità, kull min jiġi bidejja nipprova jew kritika ndawwara f'xi ħaġa pożittiva biex dak li hemm bżonn isir u jsir minn iktar tertaħin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li lesti kompli jisma' lin-nies u jaħdem għal ġid tal-partit fejn fakkar li 22 xahar mhumiex biżżejjed biex wieħed jibdel mentalitajiet li ilhom hemm għal 140 sena. Irrid ngħaddu mill-proċess illi l-Partit Nazzjonalista jissaħħaħ. Mhux Adrian Delia jibqa' imma l-Partit Nazzjonalista jissaħħaħ. Għax wara Adrian Delia jiġi xi ħadd ieħor u dak ix-xaħħa ieħor jgħaddim l-istess sfida u nibqgħu sejrin hekk. Jekk inweldu l-idea illi kull darba li grupp żgħir ta' nies ma jaqbilx mal-kap jitneħħa, ara jkollna kap li jirrappreżenta l-minoranzi. Irrid ikollna kap illi jitla b'mod demokratiku, b'elezzjoni trasparenti u f'dak il-mument illi dik l-elezzjoni ssir jirbax b'51, b'54, b'60, kulħadd jimxi warajh. Dik id-demokrazija. Adrian Delia tkellem ukoll dwar il-ħidma parlamentari li ma tieqaf qatt għaliex il-Partit Nazzjonalista kien determinanti f'ħafna affarijiet fejn dejjem ra li dak li hu tal-poplu ma jittieħedx mill-ftit kawża ta' deċiżjonijiet tal-gvern.